Matul il-jum tal-ġimgħa taqsima professjonisti, finanzi u servizzi organizzat konferenza ġenerali li matula ġew approvati żewġ mozzjonijiet. Dew żewġ mozzjonijiet, waħda rigward ix-xogħol prekarju f'pajjiżna u qegħdin nappellaw kemm lill-Union kemm lill-Gvern partiti politiċi biex naħdmu biex nelbu x-xogħol prekarju u f'mozzjoni oħra kienet dwar il-ħaddiema professjonisti ħeġġiġna biex iktar ħaddiema professjonisti jfittxu l-għajnuna tal-unions. Matul il-konferenza r-rappreżentanti tat-taqsima flimkien ma' rappreżentanti oħra ta' diversi oqsma differenti bħax-xandir, professjonisti, banek u istituzzjonijiet finanzjarji iddiskutew l-isfidi li qed jiffaċċjaw. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Idejat Aron Farrugia tkellem dwar id-diffikultajiet li tisibu l-ħaddiema u l-unions, ir-riformi li tisiru, kif ukoll l-opportunitajiet fih dan it-taqsima. Llum f'dinja fejn l-individwaliżmu qed jirrenja u importanti li l-ħaddiema jkomplu jingħaqdu. Fil-fatt il-messaġġ partikolari llum huwa li l-ħaddiema jkomplu jingħaqdu flimkien. Il-konferenza ġenerali ġiet fit-tmiema bid-diskors tas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Tony Zarb.